Tafu x'jum qed niċċelebraw illum x'qed infakru? Ta' San George Preka. Mhux biss qed nagħmlu kull jum l-Ewropa. Ejva. 9 ta' Mejju. Le, mhux de. Niċċelebraw jum l-Ewropa familjari. Iva, Familjari ma' dan il-jum. Iva, familjari ma dan il-jum. Smajtu l-bira kun sejta. San George Preka. Mhux biss qed niċċelebraw jum l-Ewropa wkoll. Familjari magħha ma nafx. Ma tantx interessani. Fuq is-safar qed nitkellmu kombinazzjoni. L-lum jum l-Ewropa. Taf xi jfisser dan il-jum? Taf xi jfisser dan il-jum? Fisser li il-pajjiżi tal-Ewropa naqdu u fejjem l-aqdem mis-saħħa. Illum ukoll il-festa ta' San George Preka. Ukoll. L-ewwel qaddis Malti. Don George. M'għandekx idea li llum jum l-Ewropa? Taf li llum jum l-Ewropa? Ma nafx, ma nafx. Ek fakkarni ħjax, ma niftakarx. F'pajjiżna fid-9 ta' Mejju nfakru lil qaddis Malti San George Preka kif ukoll jum l-Ewropa mal-kumplament tal-kontinent. Għalfejn huwa ċċelebrat dan il-jum? Id-9 ta' Mejju jfakkar il-paċi u l-għaqda fl-Ewropa minn mindu ntemmet it-tieni gwerra dinjija. Però mhux biss ifakkar id-dikjarazzjoni ta' Schuman. Schuman kien Ministru għall-Affarijiet Barranin Franċiż li kienu li ressaq il-qudiem l-idea ta' Ewropa Magħquda. Kien fl-1950 meta f'Pariġi Robert Schuman ikkunsidrat bħala missier Ewropa Magħquda tkellem dwar il-kunċett Unjoni fl-Ewropa. Idea li lan tagħha kien li l-possibilità ta' gwerra tkun eliminata kompletament. Kellu viżjoni li jkun hemm istituzzjoni li tikkontrolla l-produzzjoni tal-faħam u l-ħadid, l-elementi li kkawżaw snin ta' gwerer fl-Ewropa. Viżjoni li kienet il-punt ta' tluq li waslet għall-Unjoni Ewropea tal-lum u għalhekk li kull pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea jipprepara attivitajiet biex jiċċelebra dan il-jum. F'pajjiżna l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta ħejja attivitajiet biex kif spjega l-kap tal-istess uffiċċju Peter Aġus, pajjiżna wkoll jingħaqad mal-kumplament tal-Ewropa. Nieda serje ta' attivitajiet anki Għawdex, għamilna attività San Tirmo, ser ikun attività lejla. U madwar l-Ewropa kulħadd jipprova l-uffiċċji u l-rappreżentanzi madwar l-Ewropa kollha għandna 36 uffiċċju mxerdima madwar l-Ewropa li l-koll jippruvaw jagħmlu attivitajiet mal-komunitajiet lokali. Importanti li l-essenza tagħhom dawn l-attivitajiet kollha huma l-karattri differenti tal-popli Ewropej madwar l-Ewropa huma sors ta' rikkezza fl-Ewropa. D-diversità tagħna hija propju l-ikbar saħħa tal-Ewropa. Min wara t-tieni gwerra dinjija l-hawn, l-Ewropa għaddiet minn bidliet drastiċi. Ola l-livell ta' għajxin għall-Ewropej u pajjiżi li xi darba kienu għedewwa issa kapaċi jpoġġu madwar mejda u jiddiskutu. Kawża ta' nazzjonaliżmu, l-idea ta' Ewropa Magħquda minn dejjem ħolqot xettiċiżmu. Anke issa naraw kif ir-Renju Unit dalwaqt jiddetermina l-futur tiegħu fih dan l-Unjoni. Quddiem dan ix-xenarju, staqsejna x'in ir-relevanza li l-Ewropa tiċċelebra dan il-jum. Ħarsu waħda lura u naraw il-kisbiet li għamilna bħala Maltin fl-Unjoni Ewropea u l-isfidi li għandna qudiemna. Bħalissa l-Ewropa għaddejja minn żmien ta' sfida għaliex għax il-ħafna kisbiet li ġibna mill-Ewropa, anke Malta, ħafna fondi, ħafna opportunitajiet, ftuħ għal kull min għandu negozju, għal kull min għandu jixtieq jesplora lil il-minxtutna. Imma hemm diversi sfidi fuq l-orizzont li jidhru li l-Ewropa qegħdin jiċċellenġjawha u jiċċellenġjaw dik l-għaqda li sa ftit ta' żmien ilu kienet ovvja, il-pajjiżi kien jirnexxielhom jiftehmu. U l-pubbliku kif jaħsibha? Naħseb għadu għaliex l-Ewropa iktar ma nkunu nafu fuq pajjiżi issir iktar ħbiberija u nibdlu l-edejiet ta' xulxin u nitalmu minn xulxin. Naħseb sar iktar relevanti minn qatt qabel mħabba speċjalment l-immigrazzjoni lejn l-Ewropa li qed issir u l-mod kif qed tiġi ħandiljata mod kważi diskriminatorju lejn Malta. Biex ngħidu hekk aħna għandna tant dejjem l-immigranti ġejjin u issa qed jintlaqtu pajjiżi oħrajn kulħadd speċi qed isemma leħnu. Imma progress hemm sabiħ. Relevanti ħafna nsiju. Għaliex aħna parti mill-Ewropa u kemm tmur tajjeb l-Ewropa mmorru tajjeb aħna. Mhux li sirna Ewropej
u nagħmlu bħall-Ewropej, jiġifieri. Insomma, l-Ewropa ma tantx hemm ma fid-dinja ħafna nkwitu.